F'servizz dwar il-Parlament Malti, il-programm Taljan Lejjene ħoloq xena komika u effettiva. Iżda dan naqas milli juri l-istampa reali hekk kif ibbaża s-servizz fuq allegazzjonijiet ta' kumpanija Taljana. Allegazzjonijiet li skont iċ-Chairman tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrinzo Azzoppardi, huma infondati għal kollox. Filiberti qed isostnu li għandhom jingħataw ma' 3 miljun euro u nofs mill-Gvern Malti għal xogħol fuq il-Parlament il-ġdid. Però Filiberti nnifisha lanqas biss għandha kuntratt ta' ħidma mal-Gvern Malti. Il-kuntratt ta' xogħlijiet ta' ġebla u aperturi tal-Parlament kif ukoll il-ġebla li saret fuq in-naħa ta' ġewwa sar permezz ta' kuntratt bejn il-GHRC kif ukoll il-Joint Venture BIB-JV li hija formata minn numru ta' kumpaniji Maltin kif ukoll is-Soċjetà Filiberti. Bekk, is-Soċjetà Filiberti m'għandha l-ebda kuntratt dirett mal-Gvern. U allura il-kumpanija Filiberti ma tistax tagħmel talbiet u tibqa' tinsisti li għandha tieħu flus mingħand il-Gvern Malti. Zrinzo Azzoppardi tenna li s-somma mhux imħallsa bħalissa hija ta' madwar 9 miljun euro. Somma miżmuma sakemm il-periti u l-konsulenti jiċċertifikaw li x-xogħol sar bl-istandards mitluba. Xi ħaġa li donnu mhuwiex il-każ. F'inqas minn sena minn mindu beda jintuża, fil-Parlament stajna ninnutaw diversi nuqqasijiet. Minn pannelli msadda, pavimentar ta' terrazzin maqsum u mhux imwaħħal kif mistenni, pavimentar mhux ta' kwalità jew konformi mal-bqija, pumi ta' twieqi neqsin, double glazing tal-bibien li għal xi raġuni ma jaqdix il-funzjoni tiegħu ta' kontroll tat temperatura, toqob adwal li d-dawl għadu ma twaħħalx minħabba fitting ħażin, bib imwaħħal mawweġ u serje ta' nuqqasijiet oħra fosthom nuqqas ta' railing li għalkemm insejħulhom irqaqat mhumiex mistennija f'xogħol professjonali. Hemm diversi issues li qed iridu jiġu indirizzati, hemm diversi non-conformity reports min-naħa tal-periti, fil-fatt dawn huma periti Maltin l-AP Architects li kienu magħżula mill-Uffiċċju ta' Renzo Piano biex jaraw dawn ix-xogħlijiet. Dawn qabel ma jiġu indirizzati dawn il-kwistjonijiet u x-xogħol isir wieħed aċċettabbli għall konsulenti tagħna, din is-somma ma tistax tiġi rilaxxata. Il-Chairman tal-GHRC sostna li sissa, kif semma l-Prim Ministru nnifsu fil-kummenti tiegħu fil-programm Taljan, il-ħlasijiet dejjem saru hekk kif ingħatat l-approvazzjoni tal-periti u l-konsulenti imqabda biex jivverifikaw li x-xogħol sar kollu u li l-kwalità tax-xogħol tkun kif miftehma fil-kuntratti. Żied jgħid li dwar ix-xogħlijiet hemm kwistjonijiet pendenti mal-joint venture anke minħabba dewmien li kien hemm fix-xogħol biex tlesta. Dwar dan għandna diskussjonijiet għaddejjin flimkien mar-rappreżentanti tal-BIBJV kif rappreżentati mill-avukat Peter Fenek li qegħdin naraw kif insolvu l-affarijiet. Però nerġa' ntenni dak li qed jitlob Filiberti mingħand il-Gvern Malti mhux dovut huwa għajb li jibqa' jagħmel dawn l-allegazzjonijiet infondati fil-konfront ta' pajjiżna u tal-Gvern Malti. Zrinzo Azzoppardi tenna li l-korporazzjoni u għaldaqstant il-Gvern se jkomplu jinsistu li jkun hemm ħallas biss dak dovut skont il-pariri li jingħataw mill-periti u l-konsulenti. Ħlas iddeterminat skont kif miftiem fil-kuntratti. Flus il-poplu li l-Gvern irid jara li jintefqu f'xogħol ta' kwalità.